Dan huwa Matthew Jordi Majna, raġel ta' 35 sena li għandu kundizzjoni fajneħ li minħabba fiha ma jarax affarijiet irqaq. Min ma narax ċertu tipa li tkun irqiqa, tifhem? U ċertu sinjali li jkunu żgħar ikunu l-bot. Dak diffiċli biex narhom, fim. Tagħmel operazzjoni barra. L-operazzjoni kemm innexxiet imma kien hemm daqqa żgħira komplikazzjoni fiha. Laqtu lil mimma u bekk illum il-ġurnata s-sajat b'pressjoni għolja, nagħmlet taqtir ġifieri, però xejn ma jżammni lura mill-inkompli nagħmel l-affarijiet li rrid nagħmel. Minkejja l-isfidi li affaċċja, Matthew qatt ma qata' qalbu u baqa' jistinka biex jinħaq l-aspirazzjonijiet tiegħu u llum il-ġurnata jaħdem bħala uffiċjal amministrattiv fil-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità, kif ukoll bħala gwida tat-turisti. Fil-fatt huwa jaf jitkellem sew bl-Ispanjol. Jordi Majna fistrinna lilu fid-dinja tax-xogħol għal madwar 15-il sena u rrakkontanna l-isfidi li kellu jħabbat wiċċu magħhom. Biex issib l-ewwel xogħol, il-problemi hemm ħajkunu, fimni l-isfidi qegħdin hemmhekk. Dak li jkun dak iż-żmien tipo l-istigma kienet ikbar. Però ġifieri għamil fis-sens imbagħad once li sibt l-ewwel xogħol imbagħad bqajna għaddejjin ġibart kemm stajt esperjenza, mbagħad it-tieni xogħol kienet iktar faċli biex sibnieh fim. Reċentament fil-Parlament sar magħruf li bħalissa hemm 3972 persuna b'diżabilità jaħdmu. 733 minnhom jaħdmu mal-Gvern, fil-waqt li 506 persuni minnhom jaħdmu ma' entitajiet parastatali u 2733 persuna b'diżabilità jaħdmu fis-settur privat. U appella lis-sidien ta' kumpaniji biex jimpjegaw persuni b'diżabilità għaliex dawn ukoll għandhom x'joffru. Nappella lil min ħaddem li ma jqgħodx lura persuna b'diżabilità għandha l-kapaċitajiet kollha li għandu persuna hekk imsejjaħ inverted commas normali. Min-naħa tal-persuna b'diżabilità ovvjament għataw min għaw ċertu diżabiltajiet li wieħed forsi jibża isemmija il-problema li għandu, m'hemm xejn x'taħbi, m'hemm xejn minn xi tibża. Dana kulħadd kif għedna, kulħadd għandu xi ħaġa.